Il-kumpanija Ryanair żvelat li fost il-bażijiet Ewropej li se jkunu qed jiċċaqalqu għal fuq kumpanija ġdida li fetħet f'Malta hemm dawk ta' Franza, il-Ġermanja u l-Italja. Il-Malta Air hija kumpanija ġdida ta' Ryanair u dettalji dwarha tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Gvern Malti u l-kumpanija f'Ġunju li għadda. Dakinhar il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi kien innota kif permezz ta' din il-kumpanija Ryanair se tinvesti f'Malta madwar €1 biljun. F'rapport fuq il-Malta Business Week li kien spjegat kif meta ħabbret dettalji dwar il-qlieħ u l-ġejjieni tal-kumpanija, intqal kif il-proċess li beda f'Mejju għaddej b'ritmu sod. On a weekly and monthly basis kien irrapportat jgħid Neil Sorehem, il-kap għall-affarijiet tal-finanzi tal-kumpanija. Hemm diversi raġunijiet għaliex se jsiru dawn il-bidliet. Ryanair tajt ukoll li l-ħsibu li tkabbar il-flotta li se jkollha fuq il-Malta Air. Il-ħsibu li sax-xitwa li ġejja l-ewwel ajruplan fiss f'pajjiżna ikun diġà sappostu. Hemm 11 il-Boeing 737-800 fuq il-kodba ta' Malta Air li bħalissa huma bbażati fi Franza u l-Ġermanja fost oħrajn. Michael O'Leary, kap eżekuttiv ta' Ryanair, qal li l-bidla li saret permezz ta' din il-kumpanija tagħti wkoll vantaġġ lill-istess ħaddiema u tenna li l-kumpanija hija eċitata bl-opportunitajiet li se toffri din il-bidla. Il-prezzijiet ta' żejt jiżdiedu u ċirkostanzi oħra jistgħu jibqgħu joffru sfida għal numru ta' linji tal-ajru madwar l-Ewropa u Ryanair qed tgħid li hija determinata li timla l-vojt li jħallu dawn il-linji tal-ajru. Ir-Ryanair għandha l-mira li jkollha 200 miljun passiġġier fis-sena sal-2024. Meta tnediet din il-kumpanija, l-Ministru Konrad Mizzi kien spjega kif l-Malta u low-cost carriers f'Malta dejjem ħadmu f'sinerġija u b'koordinazzjoni totali mal-Gvern fuq l-għażla ta' rotot. Iktar minn hekk kien spjegat kif l-istrateġija għall-Malta li din is-sena għamlet l-ewwel qlieħ tagħha hija li din il-kumpanija tibqa' tissaħħaħ għażmien li ġej fejn se tesplora wkoll swieq u possibilitajiet ġodda ta' tkabbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.